F'intervista mal-ġurnalista l-istazzjon ta' Radio RTK Carl Wright, il-Ministru Austin Gatt ftaħar bir-riforma fit-trasport pubbliku u ddikjara li hemm rotot li huma għaddejjin fuq ir-rubini. Għandna karozzi ġodda, karozzi li ma jinixxux, karozzi bl-air conditioning, bl-istess prezzijiet tal-fares li ħallasna konna ħalsu qabel, però b'flotta ġdida totali u naqqasna s-sussidju li qed jitħallas. Għandna ħafna mir-rotot li qed jaħdmu fuq ir-rubini. Dwar Smart City Gatt iddikjara li l-eluf ta' impjiegi mwiegħda immaterjalizzaw. Issirlek il-kritika li sakemm twedu impjiegi f'dan is-settur fi Smart City jingħad li dawn għadhom ma materializzawx. L-impjiegi materializzaw. Dwar id-divorzju, il-Ministru Gatt ftaħar li huwa kien wieħed minn dawk li minkejja l-vot tal-poplu baqa' jivvota kontra. Jiena kont wieħed minn dawk li bqajt sal-aħħar nivvota kontra d-divorzju għax nemmen li d-divorzju mhuwiex soluzzjoni għal familji li jitkissru. Austin Gatt ikkonferma li fl-elezzjoni ġenerali li ġejja ser ikun wieħed mill-istrateġisti ewlenin tal-Partit Nazzjonalista. Ministru, bdejta l-ħidma tiegħek fih dan il-Partit Nazzjonalista bitħejja l-elezzjoni ġenerali? Bdejta, parti ovvjament nżviluppaw l-istrateġija u qegħdin nibdew ovvjament nippjanaw għall-elezzjoni issa b'mod konkret. Dwar Simon Busuttil, Austin Gatt qal li mhux jistenna li dan ser jagħmel xi mirakli. Li Simon Busuttil jista' jagħmel xi mirakli naħseb ħadd ma jagħmel il-mirakli. Meta kien rimmarkat lilu li ħafna jassoċjaw miegħu l-arroganza, Austin Gatt wieġeb li dan jintqal sempliċement għaliex jagħmel meetings osra u għamilha ċara li huwa mhux ser jinbidel. Jgħidu Austin Gatt arroganti jaqta' fil-qasir. Dak huwa l-istil tiegħi. Ma naħsibx li ħanbidlu issa li wasal tas-60 sena.